Tsajrin Difeża minn San Ġiljan inżamm arrestat fuq sewqan bla liċenzja u possess ta' droga kannabis. Dan hekk kif il-ġimgħa filgħodu tressaq il-qorti wara li nqabad isuq mingħajr liċenzja u assigurazzjoni, kif ukoll b'sustanza suspettata li hija droga. Difeża ta' 22 sena kellu fuqu aktar minn 260 gramma droga kannabis. Huwa saħaq li kienu l-pulizija li poġġewlu id-droga fil-karozza. Difeża għeddidhom li meta joħroġ mill-ħabs kien se jebgħat lin-nies ifittxuhom. Huwa wieġeb mhux ħati tal-akkużi miġjuba kontrih, fosthom li għeddet 3 uffiċjali tal-Pulizija fl-Asta ta' San Ġiljan u għalhekk id-difiża talbet għal ħelsien mill-arrest. Il-qorti ċaħdet din it-talba filwaqt li ħarġet ordni ta' protezzjoni għat 3 pulizija. Il-prosekuzzjoni oġġezzjonat it-talba minħabba in-natura tar-reati u minħabba li din kienet it-tieni darba li nqabad isuq bla liċenzja, kif ukoll li kiser sentenza sospiża dwar possess ta' droga. Il-ħamis Tsajrin Difeża kien arrestat waqt ronda li kienu qegħdin jagħmlu il-Pulizija f'San Ġwan u nqabad fil-possess ta' sustanza illegali, allegatament droga. Saret ukoll tfittxija fir-residenza fejn jgħix iż-żagħżugħ u hemmhekk instab basket u borża b'ammont sostanzjali ta' sustanza, allegatament droga, kif ukoll miżien u oġġetti oħra relatati mat traffikar ta' droga.